U tingħaqad magħna fl-istudios issa l-kollega Janice Bartolo biex nkomplu nitkellmu dwar dan ir-rapport. Lejla tajba Janice, naf li għaddejja bil-ħidma tiegħek propju wieħed mis-suġġetti huwa dan ir-rapport partikolari. L-aħħar żviluppi nixtiequ minn għandek. Rajt, Antoinette għadni kemm ġejja mill-Kamra tal-Aħbarijiet fejn hemmhekk one.com.mt għaddejjin b'ħidma sħiħa puntu sabiex inwasslu l-aħħar aġġornamenti u dawn x'inhuma. Bħalissa għaddej il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista għall-2016 nikkonfermaw kemm dan kien leak illi one.com.mt żvela qabel id-dokument li huwa dan li għandi fidi kien għandna qabel ma il-Partit Nazzjonalista donnu inħakem minn paniku sħiħ u għalfejn edha ngħid li il-Partit Nazzjonalista inqabad f'paniku. Għaliex f'dan il-Kunsill Ġenerali Marta Sportelli żvelat u preżentat ħanajdu hekk dan il-pjan tagħha short term li għandha għat-traffiku propju illum. Issa kollox indika li da ma kienx intenzjonat li ikun ippreżentat illum u dan jindika anka jekk naqbdu l-riklami li kellhom tal-Kunsill Ġenerali insibu li fejn hemm il-ġimgħa 13 ta' Mejju appuntu fejn insibu l-elenku tal-affarijiet illi kellhom jiġru m'hemmx imsemmi illi kellu jkun ippreżentat dan ir-rapport. Insomma, mhux talli kien ippreżentat illum tal-li kien ippreżentat b'ċertu ħeffa u l-ġurnalisti lanqas ma kienu mogħtija kopja ta' dan ir-rapport. Imbagħad eventwalment ingħataw din il-kopja ftit aktar tard, ħaġa li mhux normali normalment biex wieħed ikun jista' jsegwi jippreżenta ir-rapport lil ġurnalisti ħalli anke permezz tal-mezzi bħall-internet il-portals ikunu jistgħu jibdew itellaw l-informazzjoni mal-ewwel ħaġa illi ma seħħitx. Ir-rapport u li ju rajna miżuri assurdi ferm bħalli tuża il-karozza tiegħek f'jiem speċifiċi, rajna miżuri li diġà qegħdin ikunu implementati bħal inċentivi għal muturi, bħal il-ħinijiet fiex ħin wieħed joħroġ biex jikkollezzjona l-iskart fil-każ ta' trakkijiet. Rajna inċentivi għal muturi li diġà qegħdin hemmhekk. Insomma, x'joħroġ l-aktar? Joħroġ li s-sorsi tagħna ta' One News u one.com.mt għal darb'oħra ma kinux żbaljati, għal kontrarju kienu preċiżissimi. One.com.mt ħareġ b'dan ir-rapport ferm qabel ippreżentah il-Partit Nazzjonalista stess, joħroġ ukoll l-inkwit serju illi hemm fih dan il-Partit Nazzjonalista għaliex biex waslilna dan ir-rapport sinjal illi hemm xi forma ta' unsettlement intern, xi forma ta' disgwit intern u kien hemm min kien lest anke jgħaddilna appuntu dan ir-rapport. Għal darb'oħra bi pjaċir ngħidu illi one.com.mt kien l-ewwel bl-aħbar. Għalhekk jekk għadek ma tħallx u rajt l-istorja hemmhekk jew jekk forsi għadek ma għamilx share tal-istorja nħeġġiġkom tagħmlu dan. Antoinette, grazzi tal-li tajtna wkoll dan il-ħin fl-aħbarijiet. Grazzi lilek, komplement tal-ħidma tajba lilek u t-tim infakkarkom il-portal ta' one.com.mt kontinwament qed ikun aġġornat bl-aħħar aħbarijiet.